Il-qorti mmarkat il-ftuħ tas-sena forensi, il-ġurnata li kull sena titfakkar mill-qrati tal-ġustizzja fl-ewwel ta' Ottubru meta uffiċjalment tibda s-sena tal-ħidma tal-qrati. Matul il-ġurnata wassal il-messaġġ tiegħu il-Prim Imħallef Mark Ketkuti li saħaq li l-ikbar sfida l-qrati fil-preżent id-dewmien fil-proċeduri. Il-Prim Imħallef stqarr li hemm bżonn iżjed ġudikanti mhux biss minħabba l-volum tal-kawżi imma anke minħabba l-ispeċjalizzazzjoni dejjem tikber fil-qasam ta' ċerti kawżi. U saħaq li hemm bżonn ta' emendi għal liġijiet li jgħinu favur aktar ħeffa u tneħħija ta' burokrazija proċedurali żejda. Dan fil-waqt li appella għal aktar għajnuna fit-teknoloġija tal-informatika. Il-Prim Imħallef qal li l-Gvern flimkien mal-Università ta' Malta għandhom jikkonsidraw li jirrevedu l-kors tal-liġi biex jinħoloq kors aktar speċjalizzat għal min jixtieq ikun avukat li jaħdem fil-qorti. U saħaq li għalkemm qed jilħqu ħafna avukati kull sena u ma ftit biss dawk l-avukati li jaslu li jipprattikaw fil-qrati. Il-ħamis saret ukoll qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn kien hemm preżenti il-membri tal-ġudikatura, l-amministrazzjoni tal-qrati u l-avukati flimkien mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Waqt din ċelebrazzjoni wasal il-messaġġ tiegħu l-Arċisqof Charles J. Scicluna fejn tkellem fuq l-importanza li ħadd ma jkollu l-mentalità ta' kollox jgħaddi. M'għandux jibża l-imħallef jew il-maġistrat meta jħossu ħaruf imdawwar bl-pub. Għaliex jekk ikun safi, integru, jekk ikun għaqli u tnejn hemm bżonnhom, allura jkollu dak kollu neċessarju biex jieqaf lil-pub ta' l-arroganza, tal-vjolenza, tal-korruzzjoni, tal-gideb u ta' kull illegalità. Din is-sena il-programm marbut mas-sena forensi kellu jinbidel b'mod konsiderevoli minħabba restrizzjonijiet marbuta mal-coronavirus.